Is-Sibt ferja ta' wara l-Epifanija. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 3, versi minn 22 sa 30. F'dak iż-żmien Ġesu mar mad-dixxipli tiegħu fl-art tal-Ludija u baqa' hemm magħhom jgħammet. Ġwanni wkoll kien qiegħed jgħammet f'Għajnun qrib Salim għax f'dik in-naħa kien hemm ħafna ilma u n-nies kienet tiġi biex titgħammet. Sa issa lil Ġwanni kienu għadhom ma tefgħux fil-ħabs. Ġara mela li d-dixxipli ta' Ġwanni tlewmu ma' wieħed ludi fuq ir-rit tal-purifikazzjoni u ġew għand Ġwanni jgħidulu: Rabbi, kien hemm raġel miegħek in-naħa l-oħra tal-Ġordan, dak li int xedt għalih. Issa ara hu qiegħed jgħammet u kulħadd sejjer għandu. Ġwanni weġibhom: ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. Intom stess tistgħu tixtu li jien qedtilkom li jien minix il-Messija, imma biss li jien kont mibgħut qablu. Dak li għandu l-arus huwa l-arus, imma l-ħabib tal-arus li jkun ħdejh u jisimgħu jifraħ ħafna meta jisma' leħen l-arus. U danu il-ferħ li bih qalb intliet. Jeħtieġ jikber u niċkien jien. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Meta dawk li kienu assoċjati ma' Ġwanni l-Battista gergru minħabba l-fatt li n-nies issa kienet qed tmur għand Ġesu, Ġwanni fl-umiltà karatteristika tiegħu stqarr li hu ma kienx il-Messija, imma biss il-messaġġier li jipprepara t-triq għalih. Ġwanni jiddeskrivi l-Messija bħala l-arus u huwa bħala il-ħabib tal-arus. L-immaġni taż-żwieġ u l-festa tat-tieġ hija użata matul l-Iskrittura kollha biex tiddeskrivi il-ferħ tal-poplu ta' Alla, jiġifieri tal-Knisja, meqjusa bħala l-arusa tiegħu. Bħalma l-arus jifraħ bl-arusa tiegħu, hekk ukoll Alla jifraħ bik. Hekk insibu fil-ktieb ta' Iżajija l-Profeta, kapitlu 62, vers 5. Ġwanni aġixxa bħala il-bestman fl-arranġamenti għat-tieġ biex kun jista' jipprepara il-festa tat-tieġ ta' Alla mal-poplu tiegħu. Ġwanni u d-dixxipli tiegħu ferħu li l-arus ġi għall-arusa tiegħu, il-Knisja, biex ikun jista' iħejjija għall-festa tat-tieġ. Insibu it-twettiq ta' dan f'Ġerusalemm il-ġdida, fil-festa tat-tieġ tal-ħaruf u tal-arusa tiegħu. Dan nistgħu nsibuh fil-ktieb tal-Apokalissi jew tar-Rivelazzjonijiet, kapitli 21 sa 22. U inti tħares il-qudiem b'anteċipazzjoni ferriħa għat-twettiq tal-pjan ta' Alla għall-poplu tiegħu fl-aħħar taż-żminijiet. Mulej Ġesu, enni inżomm ħarsti fuq is-saltna tiegħek u nitlob ħerqan u btama ferriħa għal dak il-jum meta l-poplu tiegħek ikun maqut mod komplett miegħek fit-tieġ tas-saltna tas-sema. Għażiża Ommi Marija, int li Alla kien għalik il-ferħ u l-ħajja kollha tiegħek. Għatini l-għajnuna tat-talb tiegħek biex jien f'ħajti ma nħalli xejn li jista' jfixkinni milli nagħti lil nnifsi kolni kemm jien lil ibnek
permezz tiegħek. Amen.